Lan tal-Gvern Malti huwa li matul żmien ta' sfidi il-prezzijiet tal-enerġija jibqgħu stabbli. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela f'kummenti waqt is-Summit Speċjali tal-Kunsill Ewropew fi Brussell. Dr. Abela saħaq li dak hu li jagħmel il-Gvern matul il-pandemija li kompla jagħmel meta eskalat it-tensjoni fil-fruntiera tal-Ukrajna u dak li ħajbqa' jagħmel. Il-mexxejja Ewropej waqt dan is-Summit tal-Kunsill Ewropew tkellmu wkoll dwar is-sigurtà tal-ikel fid-dawl ta' żieda fil-prezzijiet tal-prodotti l-aktar bażiċi. Fid-dawl ta' dan il-Prim Ministru qal li Malta kif diġà għamlet bl-introduzzjoni ta' skemi ta' għajnuna se tkun qed tagħti aktar għajnuna diretta lil bdiewa bis-saħħa tal-politika agrikola komuni. Il-Prim Ministru żied jgħid li l-intenzjoni tal-Gvern hija li jibqa' isostni lill-bdiewa kif diġà sar permezz tal-għajnuniet fuq il-qamħ u fuq l-importazzjoni tal-materja prima. F'din il-laqgħa tal-Kunsill Ewropew, il-Prim Ministru għadda il-messaġġ sabiex l-Unjoni Ewropea tikkoordina ma' kulħadd għax din mhijiex biss kwistjoni tal-Unjoni jew ta' Malta biss. F'din il-laqgħa bejn mexxejja Ewropej ġie diskuss il-pjan imħabbar mill-Kummissjoni Ewropea magħruf bħala ir-RePower EU. Dan il-pjan ta' 300 biljun euro u għandu iwassal biex tinqata' id-dipendenza tal-Ewropa mill-enerġija Russa u biex il-kontinent ikollu enerġija sostenibbli qabel l-2030. Fit-tmiem il-laqa il-Prim Ministru Robert Abela qal li lan ta' dan il-pjan huwa li jinċentiva u jgħin lill-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea sabiex jiddiversifikaw il-provvist tal-enerġija tagħhom. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern iqis dan il-pjan bħala wieħed interessanti għax fih fost l-oħrajn proposti ġodda dwar kif jiġi sfruttat il-potenzjal ta' enerġija li ġejja mix-xemx. Dr. Abela spjega f'dan il-pjan jinkludi wkoll il-possibilità ta' fondi addizzjonali Ewropej. F'possibilità ta' diskussjoni dwar dan, il-Gvern bħalma għamel fil-passat se jinsisti għal sem ġust ta' Malta. Matul din il-laqa, il-mexxejja Ewropej tkellmu wkoll dwar kif l-Ukrajna tista' terġa' tinbena mill-ġdid wara l-gwerra u qablu il-pjan ta' ristrutturar ta' 9 biljun euro. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern Malti appoġġja din l-idea ta' aktar diskussjonijiet dwar ir-rikostruzzjoni tal-Ukrajna flimkien ma' sħab internazzjonali. F'din id-diskussjoni ħasem ukoll b'mod virtwali il-President Ukren Volodymyr Zelensky.